Tul 2018 pajjiżna ra żieda ta' kważi 17% fil-produzzjoni tal-akwakultura fuq is-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn qalet li minn studju li sar fost l-intrapriżi li operaw fis-settur mill-industrija tat-tonn u speċi oħra laħqet produzzjoni ta' kważi 240 miljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Federazzjoni tal-Produtturi tal-Akwakultura laqa din iż-żieda li fi kliemu komplet tikkonferma li l-prodott ta' pajjiżna huwa fost l-aktar infittex fid-dinja. Ninotaw sodisfazzjon ir-riżultati maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn juru bl-aktar mod ċar illi Malta żiedet f'termini ta' esportazzjoni. Żiedet f'termini ta' esportazzjoni partikolarment fejn jidħol l-industrija tat-tonn għaliex Malta fil-pajjiżi ġganti barra minn pajjiżna għandha isem ta' reputazzjoni tajba. Guder qal ukoll li dan huwa frott ta' laqa tal-operaturi li qed joperaw f'pajjiżna. U naħseb dan l-isem ta' reputazzjoni tajba ġej mill-fatt illi matul iż-żmien l-operaturi, l-industrijalisti għarfu jibnu industrija illi l-ebda pajjiż ieħor ma rnexxi li jibni. Sostna li bħalma ġara fix-xhur li għaddew l-operaturi għandhom jibqgħu jinvestu sabiex ikomplu jieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarhom, b'mod partikolari il-baħar u l-kosta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.